il-kontinġent tal-Ikrix jasal Malta. Lara tieħu l-opportunità li terġa' tagħmel ħbieb ma' Caroline. Il-partiċipanti jerġgħu jaraw il-familjari mit-tarġ tal-ajruport. Għazda u l-jum ebdaw ġej s-sibbijiet moħħi f'qalbu. Partiċipanti, jew aħjar għall-aħħar darba ntajtilkom finalisti tal-programm. Wasanna Malta u tfisser li tfittxat l-avventura. Però qabel xejn irid ngħid grazzi kbira lill-kru kollu li ħadhom wara l-kameras magħkom li għamlu biċċa xogħol. Team kollu li ħadem ukoll minn Malta li x'kellhom biċċa xogħol biex jgħodu li kollu tagħhom timmu tajjeb. Xej, wasalna fl-aħħar dak ifisser li l-avventura tagħkom ħad tispiċċaw hekk, ħad toħorġu mill-bib u tagħmlu dak kollu li kontu tagħmlu qabel f'ħajjitkom. Tiklu li tridu, tixorbu li tridu, tordu fi x'in tridu tagħmlu dak kollu li jidhrilkom intom fi x'in tidu intom. Għalina kien pjaċir kbir li intom kortu parti minn din l-esperjenza, nisper li ħadtu gost kif ħadna gost għan ħadmu magħkom. L-avventura tagħkom tispiċċaw hekk, nawguralkom ħajja mill-isba. Sa fl-aħħar jasal il-waqt li l-parteċipanti jirġgħu jiltaqgħu mal-familjari u l-ħbieb tagħhom.
صار في بقايا كيف بيت يا